Kif l-iżbroff tal-vulkan Etna fi Sqallija għadu għaddej, numru ta' persuni li fis-sigħat u li fil-jiem li ġejjin mistennija jivvjaġġaw għamlu kuntatt ma' Net News fejn jinsabu mħasba dan il-fenomenu jistax iħarbat il-pjani tagħhom. Dan hekk kif dawn l-aħħar jiem ir-riħ qed itajjar it-tħaħen u l-irmiet tal-vulkan fid-direzzjoni tal-Gżejjer Maltin. Net News għamel kuntatt mal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fejn kelliem mal-ajruport qalet li għalissa l-kundizzjonijiet fl-ajru ma jidirx li se jaffettwaw it-titjiriet minn u lejn Malta matul dawn il-jiem. Madankollu jekk jinbidlu l-kundizzjonijiet, b'mod partikolari jekk il-vulkan jerġa' jiżbroffa b'ċertu qawwa, l-ajruport ikun jerġa' jevalwa s-sitwazzjoni. Fi kliem sempliċi, jekk kollox jibqa' kif inhu, l-iżbroff mhux mistenni ħarbat l-iskeda ta' titjiriet fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. L-iżbroff tal-Etna tnejn li għadda wassal biex l-ajruport ta' Katania jala għal xi ħin lejlet il-miliet. Dan kien affettwa fost oħrajn żewġ titjiriet tal-Air Malta, waħda minn London Southend lejn Malta b'waqfa f'Katania u oħra minn Malta lejn Ruma wkoll b'waqfa f'Katania.